Għalkemm b'abiltajiet differenti dawn it-tfal ipparteċipaw, irrextaw u taw spettaklu mill-isbaħ waqt li kienu qed jieħdu sem fil-kunċert tal-miliet fl-iskola St. Thomas More f'Ħaltarxin. Flimkien ma' tfal oħra tal-ewwel u t-tieni sena tas-sekondarja, dawn it-tfal ħadmu flimkien biex jagħtu wirja spettakolari f'dan iż-żmien ta' festi. Xhieda ċara inklużjoni effettiva, kif spjegat l-assistent kap tal-iskola Francien Borg. Li huma id-needs tagħhom ħajġu answer to, ħajġu acknowledged. Allora x'għamilna? Sibnielhom diska fejn setgħu jinvolvu ruhom, fejn ipprogrammawha huma, ippjanawha huma. Sharon Balzan li taħdem bħala LSA f'din l-iskola qalet li din il-ħidma ta' il-frott tagħha permezz ta' kooperazzjoni bejn diversi dipartimenti li fiċ-ċentru tagħhom kien hemm it-tfal b'abiltajiet differenti. Mela konna l-grupp tal-LSAs flimkien mal-allima u hawnhekk nixtieq nirringrazzjahom għaliex huwa tim tajjeb ħafna fejn iddiskutejna ħadna lill-istudent magħna wkoll ħalli jesprimi ruħu biex intuħ importanza sewwa u wasalna biex nagħmlu din l-attività fit-talent show. Fejn nixtieq ngħid huwa li ħafna mill-istudenti qatt ma telgħu fuq palk u kissru dak il-barrier li għandhom. Attività bħal din ħeġġet lil dawn l-istudenti jinvolvu ruhom u fuq kollox jindunaw li għandhom sem fis-soċjetà wkoll. Dan kellhom ħeġġa kbira għaliex bdew jirrealizzaw li huma importanti fis-soċjetà ma jfissirx li jiena x'għandi abilità mod ieħor mill-ieħor nittefaġġu xi rokna. Le, beda jara li aħna qed nintuhom din l-importanza kollha mela kellhom il-ġen li jasal il-ħin li huma juru li huma kapaċi bħall-oħrajn ukoll. L-assistent kap tinnota li hawn toħroġ biċ-ċar l-importanza ta' kif l-iskejjel għandhom jaġġustaw ruhom biex jilqgħu lil dawn it-tfal u jtuhom l-aqwa tagħlim edukattiv skont il-bżonn tagħhom. Jekk għandek tifel, aħna ħafna darba mal-subien li juri li se jitgħallem b'mod mhux tradizzjonali fil-klassi, ħan nipprovdulu programm fejn jista' jitgħallem l-abiltajiet tiegħu, mhux bl-abiltajiet li naħsbu li huma tajbin, imma hu jurina x'għandu bżonn u nippruvaw intuh dak li għandu bżonn. L-isfida ewlenija li jaffaċċjaw l-allima meta jkunu f'kuntatt ma' dawn l-istudenti huma n-nuqqas ta' sekwenza l-komunikazzjoni u tagħlim tradizzjonali. Għaldaqstant attivitajiet bħal dawn iħeġġu lill-istudenti juru kwalitajiet oħra bħall-arti u l-mużika.